Traħsu il-prezzijiet ta' 14 medicina oħra wara bil mill bejn il-gvern u l-importaturi tal-medicini għala parti minn eżerċizzju ta' tnaqqis tal-prezzijiet li sissa wassal biex b'dawn l aħar medicini inklużi tnaqsu l-prezzijiet ta' 200 u 253 medicina differenti. F'dan l axar grupp ta' medicini li traħsu em antibiotiċi u medicini użati għal kura tal-infezzjonijiet, infjammazzjonijiet, fitz u mart tal-prostata. U tnaqqis fil-prezzijiet li laħħaq u 40% bla' gbar naqis f'termini ta' flus jammonta l-kważi 21 euro. Fost l-aktar medicini komuni li jintużaw minn ħafna nies u li roħsu hemm l li jantibiotik u li raħset bi' kważi 7 euro. Il-lirika li tintuża f'każi ta' epilessija li naqset ta' puntu 21 euro u tamsol medicina tal mart tal-prostata il-li raħsed baktar minn 4 euro. Raħsu kol medicini bħazzanak ta' kontra l-ansjeta u l-fusidin li tintuza kontra infezzjonijiet fil-ġilda. Dan il-roħ seta jkun possibli bl-intervent tal-uffiċju għall-affarijiet tal-konsumatur li għaddeb diskussjoni biex kompli il roħs ta' ktar medicini. ħadna reazzjoni tal-ispizjara li jibjaw dawn il-medicini. Mil-medicini li għan fil-lista, umma medicini li xiftit jowis ħaj misu maħum ħafna minnis, u dan ovjament ħaj kollu impatt terġa iktar pozittif fuq il-buta dak li kun il-li ħaj kollu ħaj jibqa mill-istess medicina, pero bi pretza ħjar. ħaj ċertu ġilli ċertu drabi um, forsi jikkonsidraw jekk jihdux il-medicina jew le jiddeċidu meta meta jaraw li raħset il-medicina u tkun iktar prezz li kun iktar raġanevoli u iktar jilħaq il-but u ma għazbis jaħsbu għadar btajnu ma jaqdu jishtruwa. Al-Ministru tal-Kompetizjoni al ġusta negozji zjaru l-konsumatur dan l-eżerċizzju jkompli li dan u gvern sensittif lejn eħtiġijiet tal-familji itfallu l-anzjani. Saħtek l qalbna -al s-osna l-Ministru ġejsen għazzopardi ta' unu ma' kolla medicini li juzom il-poplu, juzom il familji għana. U rroħ suwa sostanzjali, per eżempju l-augmentin, għajorħoz bi' kważi in-nofs, min 15 euro, u xaħġa 8 euro. Dan juri, l-impenta l-gvern il-li -li jisma jati kas, jati widen, u għasensittif għati ta' familji għana. Il-gvern fist għalja fakkar li kull jumeluftanis imorru jieġbru l-medicini bxejn bl-iskema tal-ispezzjar tal-azdatijek u mit-ċentri tal-saxħaju mill-isptar materdej. Imma l-gvern xorta għet jahdem fit ma l-importatori biex il-prezz tal-medicini mill-ispezzjeriji jorħos. it li li tħabbar fil-prezzijiet jibdajot mill-kunsinji ġodda illi jishtru l ispiżjara